Il-Prim Ministru Joseph Muscat kompla biżjarat tiegħu għand il-familji Maltin. Fil-jum ta' tnejn huwa żar lill-familja Falzon fin-Naxxar. Waqt iżjara qasira, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem mal-familja dwar x'jagħmlu f'ħajjithom, fejn fost l-oħrajn ħeġġeġ lill-liben il-kbir biex ikompli javvanza fl-istudji tiegħu. L-iskop ta' din iż-żjara kienet li jitkompla jitwassal il-messaġġ dwar il-ħidma li saret minn Gvern Laburista fl-ewwel sena tiegħu. Ħidma li permezz tagħha qed jitwettqu numru ta' wedi importanti. Il-missier tkellem dwar l-iktar żewġ inizjattivi li jaffettwawhom bħala familja. L-iktar miżuri li tolqot li hija id-dawl u l-fuel għax jibqa' stabbli l-fuel u kulħadd iħossu li jista' jagħmel dik il-ħaġa li mhux bħal qabel tkun tistenna il-fuel dejjem tiela hija stabbli xi ħaġa tajba għal kulħadd u għall-familji kollha. Mal-Prim Ministru missier il-familja Falzon spjega kif huwa joħroġ jistat u għaldaqstant l-istabilta fil-fuel se tkun qed tgħinu wkoll fl-użu tad-dgħajsa tiegħu. Barra minn hekk huwa kien wieħed minn dawk li rċieva ċċekk tal-flus lura fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi. L-om qalet ukoll li minkejja li issa tfal tagħha kibru, it-traħħis fil-prezzijiet tal-uniformi hija inizjattiva tajba ħafna hekk kif se tkun qed tgħin lil ħafna familji.